Kull sena l-Malta Community Chest Fund qassam miljuni ta' euro għal laqdiet mhux governattivi u persuni fil-bżonn l-aktar dawk mill-quta mill-marda kifra tal-kanċer. Il-Malta Community Chest Fund li taqa' fid-Dekastieru tal-President ta' Malta ilha ttella l-attivitajiet ta' karità bħalma hu l-ballo tal-qamar ta' Wissu għal aktar minn 40 sena bla aħħar jkun li jittaffew id-batijiet tal-persuni li jispiċċaw f'qagħda diffiċli. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President ta' Malta George Vella qal li l-ballu li se jittella fl-ewwel ħadd ta' Wissu fil-ġonna tal-Palazz Verdala mhux biss attività li fiha l-pubbliku jista' jgawdi l-atmosfera tal-palazz, iżda wkoll mezz ta' kif jgħin lil ħaddieħor. Kif jgħid il-Malti jekk toħroġ bla matrott, is-swar tħodtu, tħul ċi taħdem għalih bħalma ħadmu President ta' qabli, jappellaw, jagħmlu l-appelli, jitolbu d-donazzjonijiet, torganizza ħalli jkun hemm tieħu gost fl-istess jien u qed tikkontribwixxi wkoll, ġifieri għalhekk qatt li irid ikun hemm id-donazzjonijiet, narġa' ngħidlek ma tistax tagħmel forward planning qed tisbieħ ħajkolli daqshekk f'idejja, jien ma nistax naħlef id-donaturi se jkollhom il-pjaċir li jagħtu bħalma taw is-sena ta' qablu s-sena ta' qabilha. Il-President Vella żied jgħid li fl-ewwel 6 xhur tas-sena innefqa fuq il-mediċini tal-kanċer diġà laħqet l-ammont minn fuq is-sena l-oħra. Għalli għalhekk qed jaħdem bla qiegħda biex bħal presidenti ta' qablu il-Malta Community Chest Fund tkun tista' tgħin lil kull min ikollu bżonn. Iċ-ċeirman tal-Kumitat Organizzattiv il-Markiż Daniel De Petri Testa Ferrata qal li din is-sena l-ballu se jkun spettakolari u limitat għal 750 ruħ. Saħaq li l-ballu se jolqot il-gosti ta' kulħadd mill-mużika tal-banda tal-Forzi Armati għall-spettaklu li jafu joffru il-Brass House Unit. Jiena ċert illi dawk kollha li se jiġu għall-ballu illi ilha ssir minn żmien il-gvernaturi Ingliżi, tista' timmaġina kemm ilha issa, se jaraw illi l-ballu huwa verament xi ħaġa ta' min japprezza, ta' min jieħu parti fiha, ta' min jieħu sehem fiha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.